Is-siġra tal-miliet, il-Father Christmas, l-Snowman. Dawn kollha huma oġġetti jew karattri li jfakkruna fil-miliet. Iżda dawn mhux minn dejjem kienu jispikkaw f'dawn il-festi. Il-kittieb dwar it-tradizzjonijiet u folklor Guido Lanfranco jgħidilna li llum il-miliet huwa iktar kummerċjali filwaqt li qabel il-familja kienu aktar jiċċelebraw lat reliġjuż marbut mal-miliet. ċelebrazzjoni tal-miliet dejjem kien hemm, imma kienu liturġiċi fil-Knisja. Ġeneralment tal-antiki kienu knejjes żgħar tas-seklu 18 u 19, u mbagħad bdew iżidhom u jikbru u tikber il-kongregazzjoni, imma kienu jkunu festi ġol-Knisja. Jgħidilna wkoll dwar l-ikel tal-miliet li l-familji Maltin kienu jlestu. Ikel tal-familja komuni kien ikun ikel normali, ma kienu jiklu affarijiet speċjali, ħlief li kienu jżidu l-imbuljuta. Guido Lanfranco jispjega wkoll dwar is-sens tal-istrina fit-tfulitu għal kollox differenti minn dik li tiġi organizzata llum l-għada tal-miliet. Istrina kol ma kienet tfisser illi tagħti regali fl-ewwel tas-sena. Għażmin tat-trere jew l-ewwel tas-sena. Minkejja l-kummerċjaliżmu, Guido Lanfranco li r-riċerka dwar it-tradizzjonijiet u l-folklor Malti jgħid li l-miliet Malti għadu jseddaq l-għaqda fost il-familji, iżda liħ il-miliet ta' qabel jibqa' għal qalbu. Ta' qabel li niftakar jien ta' qabel il-gwerra fis-snin 30 kien aktar mans u fil-paċi mingħajr ħafna ixxi mingħajr ħafna affarijiet. Imma bħala tfal konna neħdu gost naraw xemma tixal ħdej presepju,